Fil-qorti bdiet tinstema' l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-qtil seħħ fis-16 ta' Ottubru tal-2017 fil-limiti tal-Bidnija. L-Ispettur Keith Arnaud xehed għal madwar 3 sigħat quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello u ta' rendikont dettaljat ta' kif il-Pulizija waslet għall-allegati eżekuturi fid-delitt bl-għajnuna tal-FBI u l-Europol. Xehed l-investigazzjonijiet tal-Pulizija ssoktaw wara li ġew arrestati l-aħwa Alfred u George De Giorgio u Vince Muscat. Qal li minn telefonati li saru fil-ħabs ħareġ li hu l-aħwa De Giorgio Mario kien f'kuntatt ma' Melvin Toma, il-middleman fil-qtil. L-ispettur xehed li s-suspetti fuq Toma komplow jikbru wara li daħlet informazzjoni konfidenzjali għand il-Pulizija li Toma kien il-middleman u għadda s-somma ta' 150,000 euro. L-Ispettur Arnaud xehed li Toma ġie arrestat fl-14 ta' Novembru. Kien hawn li qalilhom li għandu kaxxa li rid jiftaħha fil-preżenza tal-Pulizija. Fiha nstabu 3 mobile phones, 3 USBs, voice recorder u pakketti tal-karti u ritratti tal-mobile phone batta messaġġi fuqhom. Il-kuntatt tal-mobile kien ta' Jorgen Fenech. L-Ispettur żied jixhed li l-kontenut għadda lil Europol. Xehed li Toma beda jibki ħafna u rid jitkellem dwar il-qtil ta' Caruana Galizia. Qal jumejn wara l-arrest u flimkien mal-Ispettur Kertzara kellmuh dwar il-qtil. Dan wara li l-Prim Ministru qabel ma' rakkomandazzjoni tal-Avukat Ġenerali u tal-Kummissarju tal-Pulizija li Toma jingħata l-proklama bil-kundizzjoni li jkxef kollox mill-A sa Z biex jinstab il-mandant. Żied jgħid li qatt ma semma isem ieħor li f'dak ta' Jorgen Fenech. Qal li darba minnhom Toma kien irrabjat għal Fenech u semma lill-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri bħala s-sieħeb ta' Fenech. Żied li l-Pulizija qed tinvestiga l-oġġetti fil-kaxxa u qal li hemm 3 aġeġġi bir-recordings. Xehed li f'kull recording Toma jinstema' disprat għax rid li l-aħwa De Giorgio jingħataw il-bejl. Qal li ċertu Kenneth Camilleri taħ l-impressjoni li dan kien se jagħtihom il-bejl f'Mejju. Xi ħaġa li ma ġratx. Xehed li Fenech qal li kien se jkellem lil Keith Schembri biex jara x'kien għaddej. L-Ispettur xehed li f'recording minnhom Fenech qal li ma seta' jagħmel xejn. Dan meta Toma talbu jkellem lill-imħallef Mizzi. Iżda Fenech irrifjuta li jagħmel dan u qallu xi tridni ngħidlu li qtilta jien huwa żied jgħid li lanqas biss kien jafu u ma seta' jagħmillu xejn. Toma suġġerilu wkoll ikellem lill-Prim Ministru direttament, iżda Fenech irrifjuta wkoll li jagħmel dan għax qallu li l-problema tkompli tikber. Fil-fatt huwa qallu l-ikbar ġennata li qatt nista' nagħmel, iddaħħalx aktar nies fil-kredu għax il-kobla tkompli titħabbel. L-Ispettur Arnaud qal li f'recording ieħor Fenech semma ismu u isem l-ex assistent kummissarju Silvio Valletta. Xehed li Fenech qal lil Melvin Toma blaqa li saret f'Kastilja fil-preżenza tal-Ministru Owen Bonnici u informazzjoni li ħarġet minnha. Xehed li kien hemm bosta konverzazzjonijiet dwar il-bejl u għażit jgħid li Fenech qal lil Toma li Schembri kesaħ meta qallu x'għamel u qallu l-messu nfurmaħ qabel. Żied jingħad li Fenech qal lil Melvin Toma li Keith Schembri ċaħat li kien bagħat lil ċertu Kenneth biex iwieqed il-bejl lill-aħwa De Giorgio. Hawn Fenech jinstema' jgħid lil Melvin li Keith lanqas irranġa l-kawżi tiegħu aħseb u wara kemm kien se jarranġa l-bejl ta' 3 allegati eżekuturi tad-delitt. Hawn Fenech jinstema' jgħid li Keith Schembri ma jistax jagħmel affarijiet hekk. L-Ispettur xehed ukoll li l-Pulizija tkellmet darbtejn ma' Fenech qabel ma Toma ngħata l-proklama. Huwa żied jgħid li l-avukati ta' Fenech talbu l-proklama l-akkużat wara ngħataw aċċess sħiħ tal-evidenza kontrih. Huwa żied jgħid li l-Pulizija għadet tinvestiga l-allegazzjonijiet ta' Fenech u l-investigazzjonijiet ħadet żvolt oħra wara li tkellmet mal-akkużat b'mod informali. Il-qorti ma laqitx it-talba tad-diviża biex f'dan l-istadju jinstemu recordings li saret referenza lihom. Fis-seduta xehed ukoll Melvin Toma li stqar li kien vera li Kenneth bagħtu Keith Schembri, dan għax Jorgen Fenech qallu li Schembri kien jidħol fin-nar għalih. Toma żied jixhed li bil-ġurament ma setax jgħid li Keith Schembri kien involut għax qatt ma ddilu flus jew kellmu dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u sostna li l-mandant huwa Jorgen Fenech għax kienu l-qabdu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.